kienet rametom li. No, imma. Jiena Mario, Il-Panzer, wieħed mill-ikbar kollezzjonisti li għaw f'Malta. Jiena bħala Mario Il-Panzer li nikkollezzjona toys, collectible toys, statwi, daw l-aħħar 18 sena. Huwa delizzju li vera nħobb. Nħobbu ħafna għax ifakkarni fil-nostalġija. Il-nostalġija hija vera xi ħaġa sabiħa li tfakkarna meta konna żgħar fit-tfulija. Nikkollezzjona ħafna primarjament in-Ninja Turtles, naħseb kienu l-ewwel toys li qatt kelli f'ħajti, ġifieri ta' meta kont żgħir. L-ikbar kollezzjonist tal-puffi f'Malta, għandi kollezzjoni vasta u kbira tal-puffi. Qed ukoll hemm Star Wars, Ghostbusters, statwi ta' Tomb Raider, tal-kartuns ta' meta konna żgħar, Italjani, bħal qudiemi għandi l-Spank, Zampej u hekk. Jien wieħed mill-organizers tat-Toycon f'Malta li sseraw Malta. It-Toycon hija fiera tat-toys fejn anke n-nies jistgħu jiġu jaraw it-toys tat-tfulija tagħhom ta' meta kienu żgħar, jiltaqgħu ma' nies li għandhom l-istess delizzju u jieħdu wkoll pjaċir fl-atmosfera tat-toys li jkun hemmhekk. Jien primarjament nikkollezzjona ħafna in-Ninja Turtles, kont narahom meta kont żgħir, allura dejjem niftakar fit-tfulija u għalhekk darba iddeċidejt li id-dar tiegħi minflok nagħmilha apparti li hija post fejn noqgħod fih huwa post imdawwar ukoll b'dawn l-affarijiet sbieħ it-toys, il-collectibles li għandi biex bekk niftakar fl-affarijiet ta' meta kont żgħir. Ħafna jsaqsu ili minn fejn bdiet il-fjamma, minn fejn bdiet il-ħaġa tat-toys mela minn meta kont żgħir dejjem kienu jaffascinawni it-toys. Fil-fatt ġifieri naħseb l-ewwel kollezzjoni li kelli on display kienet tal-Playmobil. Niftakar kont tajt tal-ommi għattalati għal-fqar peress li kienu affarijiet żgħar u hekk kienet rametom li. No, imma m'hemmx tagħmel. It-toys kienu minn dejjem kienu ġa qalbi. Mbagħad isek meta tibda tikber hekk nintaqa' mal-affarijiet tal-ħajja, trassaqhom naqqa' mal-ġenb. Imma darba niftakar tħalġa l-ħanut ta' Mark li llum sfortunatament m'għadux magħna u nara l-April O'Neil is-siġillata ġal pakkett u qatlu Mark. Di April O'Neil tat Ninja Turtles sa meta kont żgħir. Niftakar kienet prezz vera raġonevoli, kont xtrajta u minn hemmhekk bqajt inżid. Dejjem inżid, il-fjamma dejjem ittir, dejjem itola. U ġejt kif qiegħed issa bħalissa hemm tlejt m'għandix fejn nagħmel iktar imma nkompli nżid u nkompli nixtri. Mela, ħaġa wkoll li jħobbu jsaqsuni hija x'inhi dik il-ħaġa li kieku kollok neħħi kollox immażżomm dik il-ħaġa waħda hija li hawn warajja, Ahsoka, dik insomma żgur, imma nixtieq inżid ukoll għall-kollezzjoni tal-puffi. Tista' tgħid ma kienx kollezzjoni, kienet avventura. Intqajt ma' ħafna nies minn barra, intqajt magħhom hawn Malta. Dawk peress li l-puffi għandhom il-variants tibda tieħu pjaċir, meta tixtri lot tibda tara. Da m'għandix, allura naħseb il-kollezzjoni tal-puffi hija l-kollezzjoni li nżomm. Ukoll ħafna minn nies isaqsuni kieku iż-żid ma li għandek hija xi ħaġa li vera nixtiequ ħarġu 1:1. 1:1 qed ngħidu life size ġifieri. Satwa ta' Robocop. Robocop ukoll li nħobbu immens. Naħseb kien l-ewwel hero li vera kien jiġobni meta kont żgħir. Nixtieq li jkolli ġifieri għada appitada ma fx ħajġri, kieku bomba men. Mhux animatronik imma jgħid pożizzjoni u jitkellem ġifieri nista' nitfawwaw wara kemm naħsad nies kieku joqgħod xejn għassa hekk. Nintaqa' ma' ħafna nies li huwa xi drabi jkollhom affarijiet li qas biss ikunu jafu x'għandhom. Niftakar kemm persuna tatni kaxxa Masters of the Universe u ċedil kaxxa kellu figer li għalih jarmihom jew xi ħaġa, niftakar kellu Horde Trooper jgħidulu jiswa naqra, so u naqra rari, sib xi ħaġa li dejjem xtaqtu hekk, imma niltaqgħu wkoll ħafna ma' nies iwa ta' li xi kultant ma jkollhomx kollezzjoni vasta ma tkunx daqshekk kbira. Mbagħad ikollhom dak l-oġġett li tiskanta jkun riċerkat ħafna mill-kollezzjonaturi u jkun verament rari. Dik hija xi ħaġa u hija avventura wkoll fl-istess ħin għall-kollezzjonist li meta jmur għand in-nies jixtri hija xi ħaġa esperjenza u avventura sabiħa. Palissa qed naħdem fuq proġett kbir, qed naħdem ġifieri fuq kamra li rrid nagħmilha fuq Ninja Turtles biss. Vast range, l-affarijiet li kbirna magħhom aħna, tal-films, cartoons u hekk, ħanġib l-erba' Ninja Turtles 1:1 li ħajkunu hemmhekk fin-nofs din il-kamra bħala kif diġà qed il-krem dalla-krem tal-kollezzjoni tan-Ninja Turtles. Imma ħad tkun xi ħaġa unika f'Malta. Inta għandek xi xogħol jew delizzju interessanti, jew tħoss li inti persuna interessanti, ikkummentaw taħt, jew bagħtilna messaġġ privat.